Il-ħamis filgħodu, l-editorjal u opinjonista tat-Times komplew jixħtu dawl fuq il-problema ta' kredibilità li għandu l-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech, dan speċjalment wara l-aħħar saga li għadha tiddomina l-aħbarijiet wara li fil-festa ta' San Gaetano fil-Ħamrun kważi ġimagħtejn ilu kanvaser nazzjonalista spiċċa l-isptar bi ġrieħi serji waqt li l-kap nazzjonalista ma tħallix jidħol fil-każin tal-partit tiegħu stess. L-editorjal tat-Times jixħed dawl fuq dan l-aħħar episodju li jkompli jikkonferma l-firda fil-Partit Nazzjonalista u tenna li kawża tiegħu u ta' oħrajn qablu il-partit fl-oppożizzjoni ma jgawdix kredibilità biex jipproġetta lilu nnifsu bħala gvern alternattiv. Dan mhux kollox e kif l-istess editur jipponta lejn il-problema ta' komunikazzjoni li għandu l-istess partit biex jipproġetta lilu nnifsu aħjar u jwaħħal ukoll f'Bernard Grech innifsu. Dwar dan, l-editur tat-Times isostni li tmexxija ta' Grech qed twassal għal aktar sfiduċja minn partitari nazzjonalisti tradizzjonali. Dan fil-waqt li għamel tajjeb li kieku minflok jipritka l-politika tiegħu jara li l-ewwel jindirizza l-problemi fil-partit tiegħu stess. Sa dan it-tant dwar dan l-inċident partikolari li ħalla lil Noel Mifsud Bonnici f'qiegħ ta' sodda fl-isptar Mater Dei fejn kellu jiġi operat f'siequ il-Lemenija, l-editorjal tat-Times ifakkar kif kien biss wara 5 ijiem li l-Partit Nazzjonalista ħass li kellu joħroġ stqarrija dwar dan il-każ serju, stqarrija li kienet tikkonsesti biss f'sentenza waħda. Fid-dawl ta' dan kollu l-editur tat-Times iddeskrivi l-Partit Nazzjonalista bħala oppożizzjoni dgħajfa li tipproġetti lilha nfisha bħala grupp mimli l-ġlied intern mingħajr ħila li tieħu pożizzjoni fuq kwistjonijiet diviżivi u li tittama li tiġi eletta awtomatikament minflok billi tikkonvinċi lill-elettorat. Dan mhux kollox hekk kif artiklu ta' opinjoni separata fl-istess ħarġa tal-ġurnal miktub minn Arter Muscat jipprova jqabbel il-Grech mal-eks Prim Ministru Nazzjonalista Difenek Adami biex jixħed dubji fuq il-kapaċitajiet tal-kap attwali. Fil-fatt Muscat li spiss jikteb fl-istess retorika tal-establishment nazzjonalista jgħid li Bernard Grech qatt ma kellu l-ebda sfida b'saħħitha qudiemu. Sorsi mitklasew fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu ma' News fuq il-kondizzjoni tal-anonimità sostnew li qed tiġi mmuntata kampanja fina ta' pressjoni fuq Grech mill-istess ċirku dominanti nazzjonalista li 3 snin ilu kienu responsabbli biex tajru lil Adrian Delija minn kap. U sigriet magħruf kif l-establishment nazzjonalista mhux xejn kuntent bil-prestazzjoni politika tal-kap nazzjonalista li aktar ma jmur aktar qed ikompli jiġi konfermat kemm mhux jattira votanti leħ. L-istess persuni li tkellmu ma' News irremarkaw li dawn l-attakki mill-establishment nazzjonalista fuq Grech huma ntiżi biss biex jimbuttaw lil kap jieħu linja aktar ħarxa simili għal dik adottata mill-Fera tal-Aqda Repubblika. L-istess saqda mmexxija minn ħu Carola Collina, figura ewlenija fl-establishment nazzjonalista, tant li kien wieħed mill-perċimes tal-Blue Heroes li f'Ottubru tal-2020 waslu lil Bernard Grech fuq it-tmun tal-Partit Nazzjonalista wara li ġie skreditat Adrian Delija.